Tuffia Valvenosta. Tuffia Taille. Usincir. Spoil your loved ones this Valentine's with a voucher from Beauty Team. So many treatment vouchers available, from hot stone or aromatherapy massage, luxurious caviar facials, or slimming packages. Or get an open voucher for hair, nails, beauty, or clinic treatments. Visit beautyteamsalon.com or call 2142-3939. Sunday lunch buffet fil-Maritime Antonin Hotel and Spa huwa esperjenza unika b'atmosfera pjaċevoli għall-familja kollha. Fuq kollox ikel abbondanti u ta' kwalità. Ir-riserva mejda issa l-familja jew aħbieb fuq 2289-2000. Exclusive wear, Main Street Maleha and Pitcairn Road, Attard. Barocca supports energy release and mental performance. We cater for all your household needs. At JB Stores. JB Stores, making life affordable. Baroness is a low in fat, lactose free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Baroness. Keeping you healthy, Baroness. Need a cab service? Cabs Plus, 800-737-70. Imma kif dejjem b'xi waħda aħna ġew. Temnu hekk ngħidilkom li l-tliet kwarti nis-sara mal-bib ta' barra, xejn iċċafetta mhux qiegħda ddur, anzi kważi qisha qed iddur fil-vojt. Sejhom xi ħaġa mill-lok minn wara, imma xejn willi ngħajjat manolita, manolita tliet kwarti. Xejn, issa qbadt għaddejt minn barra u dħalt mill-bitħa. Imma anki da msakkar. Man! Manolita! Xejn, laqas qiegħda. Suppost ħanibdew dal-waqt. Tal-waqt id-disa ħanibdew, suppost. Man! Ma nafsa għabat namel ta' Da' mux għadda nismani xħana ma' l-ħanqpaw barra Illi naf xinsta namel Nista' nmur fil-karotza xan diċa vetta ta' dal-bib Efibni, eqpaw ma'na għalli jissa minna uftiti uħor nispera li jirna xillin niftaħ il-bib U nibdow l-axħar program ta' xar ta' jannar Għax l-qas temmena fil-li għadin nipreparaw għal-festi fil-li fdaqqa wahda Mux tal-li għaddu il-festi tal-li għadda xar ta' jannar u koll Pero nafal fejt tipreparaw intom Tama tipreparaw għal-karnival palissa Min jaf Manolita x'kostum qed tipprepara l-karnival, però hi jiena lanqas jekk naf x'naf ma jien se nilbes kostum tal-karnival. Mhux billi tgħidti. Għax dik tħobbhom dawn l-affarijiet, issa l-oħra għandukum minna li qaluli li libset ta' xi gandlier. Dissa ma sta tilbes ta' gandlier imma ta' dissa ta' xi blandun tista' tilbes. Aħjar noqgħod kwiet mhux tismani. Ħammur inġib iċ-ċavetta ta' dan il-bib minn ġol karozza, sadat tant intom morru għal pawsa żejra sejra ta' riklami. Pa' hemm. Warm pumpkin and ginger soup with a drop of Greek yogurt, a dash of quinoa, fresh chilies, and garnished with coriander. Mmm, I shop at Lasco Supermarket Zaytoon.
Rules? Who needs them? At Crayo, we have amazing prices all year round, so we don't need to go on sale, right? Wrong. The Crazy Crayo January Summer Sale is on at our showroom at Indina Road, Orme. And that's crazy with a K. Crayo, go on, break some rules. Lejl twil. Le, ġurnata twila. Normalment niprova l-laħaq ma' ħafna impegni differenti. L-uffiċċju laqgħat u kultant anke x'intervista. Wara, ġiri għall-ġim, żewġ qadijiet ta' malajr u fil-għaxija ikla mal-familja. Barocca supports energy release and mental performance. Some people love it. Some people even adore it. Spoil your loved ones this Valentine's with a voucher from Beauty Team. So many treatment vouchers available, from hot stone or aromatherapy massage, luxurious caviar facials, or slimming packages. Or get an open voucher for hair, nails, beauty, or clinic treatments. Visit beautyteamsalon.com or call 2142-3939. Talbot & Bonds at Skyparks Business Centre, Malta International Airport. Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Show Off TV, miġib lilkom grazzi għal Hyundai. New thinking, new possibilities. Let's go supermarket. Sinjuri nilqakom għal Show Off TV l-ewwel darba li qed nilqakom b'mod uffiċjali minn ġol-bitħa tagħna, imma m'hemmx tagħmel la ssakkar barra. Kelli nilqakom minn hawnhekk għax sar il-ħin, però hej, soluzzjoni qedaw, soluzzjoni sibta fl-aħħar, mort fil-karozza ħadd naqgħod kedda, ma minn hemm u minn hawn irnexxieli. Nidħol. Tara! Inti hekk tabgħod tidħol? Mela intom hawn ġew qegħdin, sorry ta'. Illa noqogħdu barra. Taf kemm il hemm jiena barra. Int ħabbaċ? Le, ma ħabbaċ propjament. Daqqit għampina? Le, laqqas. Ma la kif sunt dungunna fl-ir barra? Ma bdejt nilab mallok, ma smajtunix. U anki, intom ta' sorry, għadri għadaw karta. Ma bdew jitkellmu. Tant bdew jitkellmu, ma smajnix. Minna Karlos, kont nipretendi li għalmenu xinti tħol is-saqsi għalija? Staqsejt. Ma staqsiex, inti fajla bla paw. Għazat kelma jen. Ma rafina kux fantuħ il-mintenne. Ma nafx, isma nafx naf Karlos, kiku hija jena li la rissa musta tħalli jelek lisċa kiku u tħallik tibda minn ajra. Taħseb? Mux tħallik tibda minn ajra, zgur ma tħallik tibda minn ajra. U inti Adriana, minn għandek kont nipretendi li s-saqsi għalija u kole? Ifimni, jena kont qed tinkellem s-sinjorina Sabiħa. U kella dak l-affari. Inti lfet fuqu. Kont lift fuqu, għax fascinator xi jgħidulu dak. Meta kont fal, Adriana, rrakkontawilek l-istorja ta' Pinokkio? Iva, ha? X'kien jiġrilu? Jikber l-għu njeru. Mole, l-għu njeru. Għal marra, għal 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 għal
Ma namiex l-entrance? Le, le, namiex l-entrance l-lum. Dak il-fjuri ta' fuq rasek u ma' bombastiġ bezzejet, ma' nolli, ta' tista' taqfa' fihom biss. Inta tilħaq bil-fjuri? Jien, le. Jien qed nitħaq bil-fjuri. Vera jiġbuk. Le, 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 mhux qed nitħaq bil-fjuri. Isma' nippreżentawhom il-missier tagħna. Isma' l-ewwel ħa nistennew idoqqu l-qampina tal-bib. Signori, waslu l-missidna tagħna il-kantanta u prezentatriċi Andreana flimkien mal-attur Carlos Farrugia. Buonasera, a dei bien la hello. Kif intu stai tarik, dai. A ti che ti sli. Mela, mela, mela. Kif intu la manetta a me. Ismani, issa ta' parti għad kompru tħaltu l-ewwel darba ta' parti ma' kontu xaw. Kemm hawn sabiħ, mhux vera. Kemm inti ma narax. Thank you, barik, thank you. Isma' akkomodaw ruħkom, akkomodaw ruħkom. Isma' għandkom sabiħ. Grazzi, grazzi. Grazzi, xieħlaw ġabunna rigal u kolla. Mhux aħjar teħlili bil-lest. Għax tajb li ngħidu li dejjem Manolita, tiftaħhom ir-rigal. Andriana kamina l-vera veraċitata kemm inti ma narax. Marelli. Ħafna, ħafna, ħafna inti ma narax. Ussa, issa għandi kifrajta, kif biex intħalt il-bien. Isma ġieli ġatilkom di tmorru għan ċaħat u biex jider tajb u d-diminister ġet fokom il-barra. Sissa ma naħsibx. Sissa ma naħsibx. Welcome to show. Sissa ma naħsibx. There's always the first time, kifin. Tafawni l-barriva, ma ħallewni barra. U ħallew kem? Mela. Nien dejjem bila għal-not, għat ma jkaċċuni. Kont qiegħed naħseb l-Andriana mill-nix ma nara, però lilek ilu ma nara, Carlos. Il ninna ma nintaqgħu ftit, ilna jenna. Inti hekk dan l-istaġun tax-xitwa tużah biex tiġbor l-enerġija s-sajf? Insomma, le ta' anzi, anzi, bħalissa mbagħad iktar u iktar u bħalissa vera biżi u meta ma nkunx biżi nimlieħ bil-ħruġ u. U bil-preparamenti għall-karnival? Karnival dis-sena li, għax dis-sena għandi qed involut ferba proġetti televiżivi. Wow. Plus li bħalissa qed nipproduċi play għal April. Nipproduċi d-dariġi u nħużem fija. Andriana, dil-kess ħawbart. Mux għed ħosba għed imperċa, dejja ma knafek, imperċa sajfu xikwa. Laħwa li tider. Imperċa. Dejja imperċa, Andriana. Laħwa li tider. Top, l-Andriana top. Emmettu għat top. Pro ġew għandkom isħa. Ismani, jena qabel meta stidin. Xanna central heating. Ekku, le, jena meta stidintuni u fittixtu u rajtu u għattu le naħseb emmek ikollhom isħana sabiħa. Propjament ħtaft l-opportunità. Għad melanik xfu. Kxift. U tperċe. Minn għandu l-melħ ħalliħ ħajroxxu. Bżari. Għandi post tal-wara. Bżari. Isma, dawk ir-rigali trid nerfaħħom lok. Le, ħanfaħ. Eħ, tiftaħom. Le, non tħares liħom. Għonna, tiftaħom, u fidejk. Unna nibda minn dak. Iftaħ fija jlew. Mil-gbir, mil-gbir, u tija jizzajt. Ta' Andriana, tiftaħ l-għu. Anka r-rapjat, sabiħ ġat joġobni. Għax, silver u ħmar. Ma nalita ek li għande, ma tbati xej bil-kurzita, ġbiri u l-kurzita. Xeħlaj. Xaħseb. Owen. Noodles, chops. Għax, smajt li joġbuk jena. ċin għandi l-personal assistant u battu għattu xaħġa li joġob il-Manolita. Imma rrit wasal xie messaġ bieda? Le, għax nafli jinti. Sabiħ li tkun oriġinali fil-ħajja. Ifimni, nafli jessa għorra ġitni. Nafla najt. Nafli jinti bizzi ħafna. U dawk ta' malajt u għek. It's very nice of you, Andrea. Thank you, thank you. Umbati dawk tu tista' żommhom. Il-bajda ġofiħu koll. Welcome. Il-bajda ġofiħu xemm il-bajda. Inkorporata fil- Mill-istampa taħseb li kuntu zbiħu tajbin. Ekku, kif tarom. Nistaħtijak, Karlo. Nistaħtijak. Dobt naħseb, dobt naħseb biex nsibu l-ek dak il-kazu. Tija jizbaħ nifijak. Owen. ċenni di, Karlo? Panċira. Panċira. Minħanu tsħieħ. Tija, kollu panċira, ħassej. Lassi, sajt bi. Ejda. Daw kiġu l-ħas. Ejda, raġuni veri. Ejda, għetni mbaram, ejda. Għetni mbaram ftit. Għallu jem pala rispettu għax il-ħabib tija. Xorta, tu bi. Issa dik, pero dik, tilbisa darba. Ma t-neħi. U la, da tolob.
U m'għandek xaxi xterġi ġilbisa. Għan aċċettax jina m'nix mal-edukata, all right? U għan aċċetta regaltijek. Jina da bizzida jek ma tafx, all right? Iġifri inti jett wasan muset publikament, il-mder kera u edha sew. U ġibt li panċina, u inti u kolna pal-fejġib li daw. Ti għan noodles għatir għati għan noodles. Prosa, għan noodles ma jra għomġeġ. Jina għom għomġeġ, mux għom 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 Attent, kif poġġi il-klim jesa, kiena ġtrajta talek naf kif poġġijom la l-klim, allora poġġijom la minna mumna. Isma, jek nitkelmu fuq meta jgħabatkom il-nervi, x'liktar għabatkom il-nervi fil-ħajja, jent Adriana? Għalissa komun. Xe għabadni liktar il-nervi fil-ħajja. Jgħam l-lek demme kilma kif jgħid bil-Malti? Taf xie dejjaqni jen? Probabli. Jgħaj, marriċ ninċita, għabbat il-nisbi. Jgħin dejjaqni, min jgħkommenta? Fuq xi Facebook, jew fuq xi email, jew lar fuq television, jew hekk, mingħajr ma jew fuq xi Facebook, mingħajr ma jikteb ismu. Rabja. Jew minn daw li jagħmlu l-fake profiles u kollox gris u kollok raġel gris hekk u xi isem stramp. U mbagħad jaqtaqlalek. Ukoll ma jkunx. Eħe, min għax mhux problema jekk tikkummentali. Imma jekk tikkummentali u rewiċċek, għax jina wiċċi u rajt u le. Ekku, dawk l-affarijiet. Carlos, xi ġib lek demme kilma? Apparti, kont se ngħid xi ħaġa komuni bħalissa t-traffiku li jkun hawnhekk tkun qiegħed taqxej tard, jinġieli nkun tard, sempli dem kalm, eh? Imma nkun tard. Allura traffik ma tagħtix każ il-kwarta tard li qiegħed tortijak li qed tista' bit-traffik ħajrdoppja lejn allura jeħel xi ħadd li jkun qabad u ħareġ mid-triq. Imma jena l-iktar ħaġa li tinnervjani huma dawk in-nies li mill-wiċċ jidhru mod u matni wara jkun ieħor. Naqbel, naqbel, naqbel. Ħafna, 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 waw ħafna minnhom. Mhux hawn ħafna, sorry, sorry, waw minnhom, mhux ħafna. Għax inkella ninsitem ma ngħid, imma hawn minnhom jiena mbagħad infaċċjahom. Importanti. Dik l-importanti. Importanti. Jekk tippermettu li ħammur naqra fil-ġina x'ma nafx jekk se tibqa'. U jekk qed tilbes il-panċi. Le ma sa meta tilbes il-panċi. X'nagħmlu ġifieri nkomplu ħafna l-programm. Ħanfala li issa nerġa' ġejba waqta jinġu biex tinkol. Isma' ma. Isma' ma inti toqgħod toħolhom daqshekk bikbar ta' forsi kien qed jagħmellek naqra ċajta biss taf kollox. Sekonda, kull ta' ġuħal, għax laqas biss qed nitmakkel ma' waħda x'qed tgħidlin. Dan noodles għad nara. Thank you. Inti mi għalek li ħadd għalija? Le għax kif dert, isek ħadd għalik, inti ħarġt minn hemmhekk kważi kważi isek kont se tinfaq tibki? Jiena, ngħajbin ikollhom wara. Jiena ma ħadx għalija, jiena jdejquni nies mal-edukati. Isma' imma nerġa' ngħidlek, Carlos u Andreana forsi jagħmlu lek ċajta. Inti tiċċajta tant ma' n-nies u tgħid tant affarijiet li n-nies ħadd iħu għalik b'daqshekk, dawk għamlu lek ċajta u daqshekk. Kem taħġ, illa l-u kem daħ u tuni jintom it-tnej, vera, il-bambin batkom, vera taħ daħġ, blajtu għaj għaw l-ħat talija. Ejna, kien inkweta għajtu. Għaw, mux vera ħat talija. Apposta, apposta minn ġina. Apposta, għaw, infajna minn il-mistoqsij. Il-mistoqsij taħġ fil-fatta jibli nejdurkom li Blackboard, si għarret tinġi fil-Blackboard, si nskużawni għax tħarbat fuq dil-bieġa taċċol. Kifiri ħatta ċajta. Oh, beh, jina maħħaċċa li apposta minn ġina. Biex nkunu naqra old school, aħna preparajnilkom blackboard kull wieħed, tajjeb, għandkom ukoll biċċa ġips u biex tħassru wkoll. Tajjeb. Issa li ħa jiġri Manolita għandha numru ta' mistoqsijiet dwarkom, dwar numru ta' attivitajiet kif ukoll numru ta' esperjenzi. U intom fuq dak il-blackboard għal kull mistoqsija li ħa tagħmlilkom Manolita tridu tiktbu kemm il-darba esperjenzajtu din il-ħaġa. Jistaw kunu kol. In ġenerali il-mistoqsija. Eżatt, eżatt. Jom kella jistaw kunu affarijiet dwarhom lew kol manna. Nkta ġenerali u mbagħad forsi nsaqsuhom xi affarijiet. Importanti li n-numru li tiktbu ktbu naqra kbir. Tajjeb ħalli jidher ħalli mbagħad meta ndawruh lejn il-kamera. Nara tajjeb. L-ewwel mistoqsija. Kemm għandek tattoos u piercings il-ħin jitlaq issa. Ħa naraw Carlos x'inhi risposta tiegħek. Waħda? U tatu jew piercing? Tatu, tatu. Tatu? Fejja, da tista' tgħidin. Diffiċli biex tidher. Diffiċli biex tidher. Diffiċli ħafna biex tidher. Ejla, kienu kellek tagħmel mhux Prince Albert hu? Prince Albert x'inhu? Ma taf x'inhi Prince Albert? Le. Ejlu nqa x'inhi Prince Albert, Carlos. Prince Albert, le. Prince Albert. Hija piercing hemmhekk. Le ma nħobb. Ta' raġel ma.
Le, ma nħobx. Ma isma, x'taħseb li jiġri, Andriana, meta jgħaddi minn metal detector, xi ħadd li jkollu Prince Albert? Ma nafx jiena kull darba li kollu jneħja dak il-ħin. Ismani, kull darba li jiena mort blearings minn metal detector qatt m'għamlu li xejn. Ismani del Prince Albert xoxna tkun. U skont materjal tkun, u skont materjal tkun. Eżatt, tal-Prince Albert kun mejt titanium, ovvjament imħabba infection żwek. Mbagħad ma taddi xi hekk u jagħmlu lek dik wow wow. Meta ħaddok kemm tibda jidher wow. X'immaġina li jiġri meta ddoq. X'du jiġriw? Inaħja dak il-ħin. Naf għall-grazzja talla qatt ma kont maħadd li bidjalu ħażin. Allura jiena ma nafx. Manolita, fidejk il-mistoqsija li jmiss, xi tgħid? Il-mistoqsija li jmiss. Kemm il-darba proponejt jew proponewlek għaż-żwieġ? Il-ħin jitlaqsam. Kemm il-darba proponejt jew proponewlek għaż-żwieġ? Nistennew ir-risposta ta' Carlos u ta' Andriana. Ħana raw naqa' ta' Carlos u ħana raw ta' Andriana. Zero, tnejn. Ma kemm kellek tipproponi minn dawk it-tip li tipproponi f'nofs hekk bil-belt inti, Carlos, hekk? Mhux daqshekk, imma naħseb ħarira romantiċiżmu ndaħlu jien. Tieħu gost bihom dawn l-affarijiet. Daqshekk, imma xi ħaġa naħseb tkun bejt ngħid biss. Saba ma nafx. Skont xi dejja tiegħek. Skont il-movies. Joqgħod play, kont nagħmel playek, waqqaf. Sa ngħidlek. Kif tibżira? Jien naħsibtek ħadd tikkompeti ma' Elizabeth Taylor. Le, jiena kont miż-żewġa. Eh, imma meta żewġ fis-sens ma proponilix. Ħadni ovvja dak iż-żmien u żewġna. Ħadni ovvja dak ma smajt. Iġri pjana, il-fatt jintajx kemm niddiskuti ma' sħabi. Għax kollha bil-proposal. Iġri la jinti matlu u laqqas. Ma' ħadija, xaw ħafna u min jaf kemm ħajdu nies bija. Imma jiena daw ma naqbilx magħhom. Tkun ilek ma' l-boyfriend sitt snin. Tixtri post. Kważi, tixtri post. Kważi kollox tagħmel. Imbagħad wara l-post lest, eċetera, qed tgħix flimkien diġà. Jipproponilek. Imbagħad meta d-data? I don't know, għax għadu għamilx il-proposal, hija dar lesta. Imma rrid il-proposal, biċċurki, jien ma naqbilx magħhom daw l-affarijiet. Ma meta żowġt? Jekk tħobbu. Pre-wedding, kont għamilt. Lex, pre-wedding. Le, mamma. Jina għamil meta żewġna. Imma kien hemm xi ħadd li staqsa isma aħna niżewġu jew le, meta? Le meta żewġt il-kar kienet ovvja, kind of. Anke d-dejt kollox ovvju. Le, ħreġt miegħu bqajna. Iż-żewġ skont dilu kandilek miegħu? Le, għax isu ovvja u li ħadd iż-ġewġ. Imma tisma nagħmlu data. U iva meta? Sa noħra fil-15 u però għaddi stejt fajtek m'għandix biħsiebek tikkompeti l-Elizabeth Taylor. Le, u minn dan qiegħda żewġet. Issa li qiegħda ma' Ellen inni miegħu 8 snin m'għandix intenzjoni li niżewġu. Jekk jisaqsini ma ngħidlux le. Imma fis-sens m'għandix jekk ma jisaqsinix biex tan Edha mux proposal. Ġasab it-kelmu. Il-mistoqsija li jmiss Manolita. L-argument, Karlo, silek naqdek xi pre-wedding tintefa ta' meġi video b'xara għetini, narek l-għamek. Minn issa le mhux se naqtaw iktar għandi. Bsar tira tħobb. Il-mistoqsija li jmiss malajr malajr. Kemm il-lejl qattajt Mater Day, il-ħin jitlaq issa. Kemm il-lejl qattajt Mater Day. Mater Day! Mela! Għanna rotija, Carlos. Xejn? Xejn. Alla jbira. Xejn. Stenna. Mater Day, l-ġdijt, l-għadim kont jien. Imma Mater Day għaddejt lejl wieħed, ġennint, mux jien kont. Il-papa tiegħi kellu uġieħ ta' żaq kbira, attak ta' uġieħ ta' żaq, u ċemplu li bil-lejl biex jgħidu li l-papa mar l-isptar. Ġennin ta' xina missiri u ommi l-iktar ħaġa importanti fid-dinja u għasalt Mater Day u nsibu fuq s-sodda li orrajt għan għalli. Ġastu ġif, ma nafx kellu, imma ġenninni, allura mbagħad għaddejt il-lejl is-snin miegħu dawk il-erbasijat miegħu hekk, mbagħad wasalt id-dar u kif wasalt id-dar eżatt, qabadni nirrametti u hekk u għamilt jumej fis-sodda jien bil-qata. Bil-qata? Għandek xi fajn. Semmejt il-kontu l-isptar sal-luqa. Hemmhekk hemmhekk kont ħafna stejja. Kelli hemmhekk kont qiegħed bej mewtu ħajja sal-luqa. Amma ten god ma darbtej sal-luqa kont qiegħed bej mewtu ħajja jien. U ġieli esperjenzajtu xi ħaġa paranormali l-isptar sal-luqa xejdu hemmhekk hemm ħafna stejjer. Nixtieq ara. Taħsram ma qatt ma ġrat. Jiena meta kont l-isptar jiena le. Però darba kont qiegħed ma' ħabib tiegħi, nista' nsemmih Karl Ellen jiġifieri, konna qed niffilmjaw qed nagħmlu short horror movie. U il-kru li konna żewġ tliet atturi u forsi kien hemm erba' kru
دايما سمعوك سيس وبداو يعيدوا لي ان كنت بالكتايه مش كنت سيريال كيلر زعما وبداو يعيدوا لي تبقاش تتشاي تزامبيو وكنا جرتو زي زوج فايلت قلت لهم اسمع انتم مش تراوني نتكلم معكم وبقوا يحسبوا لي شاي تما صار الجورنات تاع اللوم اسا ستا وقب شاجه بالريخ اما كنام خسيس وتنسيش البوست كنا اباندونات توتالمنت من البار ترى Allora, u jien wieħed li nemmen, għalkemm nibqa' ngħid li qatt ma rajt, imma jien nemmen. Ġi li nħoss li ħassejt, imma nemmen. Iba nemmen. Jiena nemmen 100%. Nemmen, nemmen irrispetta ħafna għax nemmen. L-ewwel qatt nixtieq, ma nixtieqx nara. Però nemmen u meta nisma' l-istejjer qajt li ħankun. Jew fost ġieli rajt. Oh, kemm nemmen, kemm nemmen f'dawn l-affarijiet. Ma ġieli rajt. Dawk nixtieq narhom. Le qatt mar. ħanajdlek, qatt ma rajt UFO, nemmen fl-aliens, nemmen f'dawn l-affarijiet, nemmen li jeżistu, nemmen f'ħafna affarijiet jien għandek programmes kif huwi. Però darba niftakar kelli 12, niftakar konna jiena u hija u sħabi barra l-Porċek u rajna Carlos ħajjinsa my brother, sorry hija mhux Carlos. Nafu Carlos. Nafu ftit. U rajna fil-bot isu zzz orange streaks. Mixjinek, mixjinek. Mixinek, u jiena ma ninsihomx, kelli xi 12. Bajt impressjonata. Però se taw kien ukoll, ara, mhux qed jemmini. Però kemm kellek żmien? Kelli dak bejtennu 12. Alright, kont għadek żgħira. Darba konna għawdex. Konna għawdex, darba konna għawdex, konna qed niffilmaw l-istess proġett u dejna naraw daw kif qed tgħid Andriana, ġifieri, daw il-bottozz jixalu fil-bot, kif wasalna fiċin sibna li kienu warbli. Daw fuqhom. Rina rajt UFO, ma jina rajt UFO. Għanna d-għal mis-sassi għalli, mis-sassi għalli, mis-sassi għalli. Kompli, kompli. Kem il-darba ħriċt mill-kontinent? Mommi, kem il-darba? Naħsebek, ta. Mela, il-risposta ta' komet nej ta' qabel t-nejn u t-nejn fejmur, Carlos? Brazil u Asia. Thailand fejmur? Le, morna Ġerusalem, Izrael, u bat morna iktar fil-South, li bizna l-border tal-Europa ġifiri. Xina mort nimxil passi kolla li meċa Kristu. Laħġ, ġifiri. Kolla ġifiri. Andriana, fej mort? Mort l-Amerika, darbtej, għant il-familja. Xej. Tamalaj. Wasal il-ħin sabiex neqfu għal-pawsa sejra ta' reklami, Pawmana, intom ukoll Pawmana, inkun ma' kominna un ftit ieħor. Show Off TV, jirringrazzja lil. Fly the Fly Vintage, because vintage is fashion. It's what brings us together, Pandora. Find your perfect color, airopticscolors.com. XFM 100.2. Yes, Jane. Tfittex karriera fil-hairdressing? Goldwell hija ditta magħrufa internazzjonalment tal-prodotti professjonali tax-xar u edukazzjonali. Il-Goldwell Academy toffri beginners u advanced courses, barbering courses, kif ukoll advanced coloring u cutting courses. The Goldwell Academy 7900-0002 The Goldwell Academy fejn tibni l-karriera tiegħek. At Powerhouse Audiovisuals, we specialize in events organization. You just voice your plans and we make it happen. Powerhouse Audiovisuals. Some people love it. Some people even adore it. When that little stone drops. Sunday lunch buffet fil-Maritim Antonin Hotel and Spa huwa esperjenza unika b'atmosfera pjaċevoli għall-familja kollha. Fu kollox ikel abbondanti u ta' kwalità. Ir-riserva mejda issa l-familja jew aħbieb fuq 2289-2000. Aħna dawk li nħaddnu in-natura u t-tjubija tiġi l-ewwel u qabel kollox. Aħna twajba u sinċiera ħadd tuffieħ tagħna. Lilna tarafna minn Nanna Kola. Tuffieħ Valve Nostra, tuffieħ tajjeb u sinċier. Barocca supports energy release and mental performance. We'll be right back.
the fly vintage. Because vintage is fashion. Spoil your loved ones this Valentine's with a voucher from Beauty Team. So many treatment vouchers available, from hot stone or aromatherapy massage, luxurious caviar facials, or slimming packages. Or get an open voucher for hair, nails, beauty, or clinic treatments. Visit beautyteamsalon.com or call 2142-3939. Show Off TV, grazie al Berocca. Jina sada tant maqxin t-lefħin, preparajt il-kom Jacob's Creek. Kama ħna sinkronizzati u organizzati, jem sa naqdu tim tal-futbol. Isman, jina għattim tal-futbol biss, jek Adriana, Andriana u Carlos jilabu tajjeb. Għaw jimma najċej ta' futbol. Inħob naħb il-futbol jien. Inħob bu ħafna l-futbol jien. Vera? ħafna, fissat fu l-futbol. Akkanit, ġifiri. Valletta Juventus. U toħra, kon konzanej, li toħra ċi ċelebra mil-pull belt. Ju ċelebra mimma jkunx mil-belt. U għedilna għalik val-pudina. Cheers! Cheers! Għalli għalli kinti xalatura. Jina mort, ma tarib kull bet taf jamlu dik il-festa. U għalla volja minti xakkanita. Mux festa waħda. Le, għax jina, meta nkanta, nkanta, ma Vinivella, Vinivella, il-pianist li doq miħaj, maruf, ħafna, mil-belt u belt bis. Dak it-tip li ma ħallinix nilbes aħdar laqqas għax kontra l-Furjana. Sorry, l-Furjanizi m'għandi xejn kontra. Vera kif tħalta. Ma ġbini ma ħallinix nilbes aħdar. Naħa ma tax taħares lej. Fis-serjetà, ta. Allura kien qal li ejja x'għedulu il-funeral jgħidulu. Il-funeral. Il-funeral. U bażz kbir, eh? Għax dan nagħmlu funeral l-ittimijiet l-oħra għax imsik hemm ikonumijiet. M'għandix kontra xejn. Ċerimonja sera. Ngħidlek biċċa teatru kbir. U tagħmel il-pudini inti ma tibu l-belt. Nagħmel xi. Tiskerxi sakra. Ġieli. L-iktar waħda li tiftakar. Imma l-iktar waħda niftakar minn meta ħadna minn meta rebaħna l-belt. U l-ġenerali l-ikbar sakra. L-ikbar sakra, nista' ngħid kemm kelli żmien u kollox u dan imma. Jekk taħseb illi mhux suppost għedha bida. Kelli birthday. Kuġin tiegħi qal il-preżenti jekk wali noħorġok. Uħriġna, u mis-siris, ovvjament ħajismani, ħajismani, naħseb. Kien jafdani ma dal kuġin. Kien jafdani, għax kien ħafna gbar minni. Ħafna, insomma, kien hemm xi sitt snin. Meta tkun żgħir iktar tinħares. U da ħariġni u morna paċe ġifieri, u għatlu issatlu mhux miegħek qal li x'kien meta missieri kien li fejn kont konna jgħidlu madan, il-kuġin, u kien jafdani. U wassalni d-dar, wasslni d-dar, tard billej. U bibtom mi sfar kien, tan-nejber sfar ukoll, kienet maranzjana. Maranzjana, maranzjana di għalleħ fil-mejta, Doris. Fajt iċ-ċavetta fil-bib tagħha u daħlet, ovvjament ma daritx u nixxutja il-bib nixxutja. U nixxutja. Ħarġet di Doris miskina u tajja tajju, diħli għalija. Jasra, tajju. Kif wara l-irta. U jemmin hemm u minn hawn niżlet omi, nibża minn missieri kont eh. U dħolt sakra mejjet. Immaġina dat tifel ha, sakra mejjet, tlajt fuq. Kenna l-klieb dak iż-żmien kienna żewġ tal-buta u kien għamlhom il-ħalib u kienna stereo fuq kienu nisriħ fuq l-istereo jaqa fuq il-ħalib. L-art inkisra jitla missieri fej kont int. U jiena żejni. Riqet, riqet kontri. Qatlu ma da kont, ma kuġinuwi ma Pier ha. Għalli tikdibx Pier miegħi kien. U għamilt, ma nafx kemm il-sibt fid-disa niqes kwart. Ikolli għax għalli sa d-disa. Biex inkun ċert. Għal-bżon tikdeb inti, Carlos. Xinu? Għal-bżon ma t-diqax tikdeb ġifiri inti. Ġili gdibtu, ġili gdibt għal-bżon. Għalli xa tħares leħ b'dak il-mod għal-gdib. Għax f'maħħiet nejt, misa namlu l-mużik il-loba. Tejdi xlejt taħseb ħani. Kem tinqala biex tikdeb ekku u tħarref, Carlos? Issa, skont bej tħarref u tikdeb hemm differenza. Nikdeb fir-realtà żiro illum tallimt xej, għax kemm il-darba gdibt sforz ta' biża, min jaf kemm il-darba eżempju jiġi fejn kont int, ma ngħidlu hemm kont. Illum ħobni u obodni jiena l-verità ngħid. Ma' kulħadd. Però Carlos, ħarref fi daqsxejn. Ħadd ħarref wara naħra, ħantuk naqra sitwazzjoni aħna ngħid.
ħar. Minna uftitiħor b'dak il-telefon ħadċemp l-attriċi, attriċi Maltija li dimma tafx l-ħanċemplu la ħna tajjeb u inti ħati proponi la biex tkun parti minn proġett televiziv li qed taħdem fih inti tajjeb li qed taħdem fuq minn. La jew jew jew. Le, le, da fittizju, għadu ġej tajjeb dan. Però l-isfidja hija li minn ħin għal ieħor waqt il-konverzazzjoni jiena ħajkolli numru ta' kliem fidi u inti trid jirna xirek tinkludi dan il-kliem fil-konverzazzjoni tajjeb. Ħaċċempel l-attriċi ħatlif Rebecca Demek. Xaxna forġok issa? Carlos, Rebecca ma tafx l-ħanċemplula, hawnhekk għandi l-kliem li trid tuża inti waqt il-konverzazzjoni. Taf li di deja vu għax di ġrat eżatt ġrat ma' Rebecca. Veru? Ġraddi, ġrat erba' snin ilu. Ismanu, biex il-konverzazzjoni nagħmlu iktar ekkeċitanti u attraenti, ħanġalu ktuża naqal flirting skills tiegħek. Ġifieri inti apparti milli qed tipproponila proġett televiżiv, trid ukoll taċċenwa li qed tipproponi naqa' xi ħaġa żgħira indeċenti tajjeb. Mela, nollu t-telefon, inċemplu lil Rebecca. Uħan kellima mill receiver jew mill studio. Le, le, għatkellim mill studio uħna għak għan zombu silenzju. Ovvijament, Rebecca, tafx. Hello. Hello, Rebecca. Iva. Hi, Reb, Carlos Farrugia jen. Aw, Carlos, kif? Kif? Carlos, sew jew. All right, ismaħ, sibna fik, għax bħalissa qed naħdmu fuq proġett televiżiv, għandna drama, drama li ġifieri ħadkun ta' suċċess. U jiena dejjem ħlomt li qabel noħroġ bil-pensjoni, intella din id-drama, tifhem. U sibna sponsor tajjeb u din ħanamluha issa. Biss dan il-proġett ħanażlu atturi ovvjament irid ikunu daqsxi attrajenti taf inti u mara sexy u hekk sabiħa. U però irid ikollok daqsxi esperjenza fl-scuba diving. Inti ġili għamilt scuba diving? Scuba diving. Ma xi darba jew darbtejta mhux xi ħafna. Mhux problema. Ġibna sponsor ukoll u dan ħajtina kors ta' xahar b'xej li għallimna l-scuba diving. Għax il-proġett jiduru fuq hamburger. Tifhem? Għax. Le, vera. Taf għal xiex. Għax il-hamburger tkun li tista' tittikel taħt l-ilma. Tifhem? Le, vera. Għaw daw qudiemi jew. Le, għax din hamburger li tkun tista' tittikel taħt l-ilma. Però iċ-ċipsu s-seni titħallihom fuq il-blat. Tifhem, xi ħaġa hekk kif qed tara jkun bej komedi imma deep down hija xi ħaġa serja, fim? Għax imbagħad hemm biċċ oħra, dan qed nispjegalek fuq l-ewwel episodju kif ħajkun. Inħallu ċips u s-selit fuq il-blat u biex juru li dil-burger vera taħdem jitfawa fl-ilma tinżel u tittikel. Però ovvjament, speċjalment jekk nifilmjaw fix-xitwa, qed tkun il-kesħa. Allora kif titla fuq il-beach ħajkun hemm electric blanket, lesta biex ma neħdux riħ, qed tifhem, inti taċċetta jew le. Kif? Kif tifilmjaw fix-xitwa, non fix-xitwa, ma tafx. U le, fissaj, fi ma tafx inti xi kultant ikun hemm problema ta' continuity jkollok terġa' tifilmja fix-xitwa, inti taċċetta jew le? Le, ma nagħmilx ta' fix-xitwa. Però ħa ngħidlek se nagħmlu. Niffilmjawha ġo swimming pool heated. Nablu għagħu heated swimming pool, tajjeb. Nablu għagħu heated swimming pool, ta? Ħataċċetta jew le? Isma' minni di ħadkun komedi tajba. U hemm erbatturi li inti ħabiba tagħhom. Ma burger u żelitu ħaddem minni. Iba staċċetta, iba l-sinopsis ħana. Ħan ibat lek sinopsis u m'għandix dubju li taċċetta. U ejja Rebecca qbad u aċċetta ja ħasrejja ħataqlanna qalbna qegħdin waqt show of TV hawnhekk u qed inċemplulek live. Tajni ħnaqra sfida lil Carlos b'numru ta' kliem li rid jimla matul din il-konverzazzjoni ta' parsa ħajproponilek. Ħajlek tajtuni idea ta'. Jasraq lajt innaqalbna laqas aċċettajt.
Uġi parit na merfiej. Le, imma l-fatt li għalet, ibat li s-sinopsis. Issa interessata. Grazie. Prosat, Carlos, Bixilek dawara minn emmu minnaw. Ma minn jeftit komika. Mela, minn emmu minnaw dawarta. U nalla ma għax rigli. Għalix? Għax jindaw laffariet no bodom. Il-propost indicenti, tobot? Le, pranks. I'm terrible. Għax mux kapaċ tamilu. Ġili għamlu jeli. Pro jisma, propost indicenti jek, ġili, kellek? Le? Carlos, fuq il-posta xogħol? Fuq Facebook. Fuq Facebook? Fuq Facebook ikollok l-emmulaw. Imma di kienet serja, ħana ta' malaj, dina irċevejt message, dak iż-żmien ma kienx jiġik message request, ġast jidħollok il-message. Manċaħġ Franċiż, kif inti, sempliċiment, ovvjament dan tkellem l-Ingliż, u irrispondejt, qed ngħid tkellem għax ma kontx nagħmux mara wraġel għax kien hemm kopja. U għallu li isma ħan iġu Malta Holiday, xittina forsi parir namlu. Parir namlu. Għattilom isma, għattilom hemm daw l-postijiet interessanti, għan uqot il-belt, ilu da' xejda. U għar għallu namanti, tkun tixtieq tilta' amana. Għattilom ta' amana, kum għattilom jena nkun eżempju ġo dan il-bar dal-klab, jgħidu minn ta' għawun sur nafu ġurġina, ma ta' fuqom xu. Batu li darba ta' wara u l-proposta kienet li jena jkolli x-naqsam sessualment maħħom it-nejn f'daqqa. Ma naġat wajdu la bil-Franċiż. Sabu gek. Le bidrit kif rajtu li trattaxħa. Definitely. Sħanta ċekjajt, ċekjajt. Wasalna għal-waqfa zejra muzikali, wasalna ta' biex s-san naqdu namlu kollegament ma' The Busker. Thank you.
Show Off TV jirringrazzja lil Gardening and Pets Biscopo Gardens Finestral Aperture resistenti al kultemp Privet Hairdressing Lego Graphics Signs Coloring Your City Don't follow the crowd Don't do what other people do because everyone else is doing it Puma at Tutto Sport Spoil your loved ones this Valentine's with a voucher from Beauty Team. So many treatment vouchers available, from hot stone or aromatherapy massage, luxurious caviar facials, or slimming packages. Or get an open voucher for hair, nails, beauty, or clinic treatments. Visit BeautyTeamSalon.com or call 2142-3939. Aħna dawk li nħaddnu in-natura, u t-tjubija, tiġi l-ewwel u qabel kollox. Aħna twajba. U sinċiera, bħat tuffieħ tagħna. Lilna tarafna minn Anna Kola. Tuffieħ Valve Nostra. Tuffieħ tajjeb u sinċier. Chelsea's exclusive wear. Main Street Maleha and Pitcairn Road, Attard. Follow the crowd, don't do what other people do because everyone else is doing it. It's all about accepting who you are, but not apologizing for it. Stand in your shoes and just like be you. At the end of the day, if they don't like you, fudge off, whatever. LegoGraphicsSigns.com Some people love it Some people even adore it When that little stone drops Need a cab service? Cabs Plus 800-737-70 At Powerhouse Audiovisuals, we specialize in events organization. You just voice your plans and we make it happen. Powerhouse Audiovisuals. Rules, who needs them? At Crea, we have amazing prices all year round, so we don't need to go on sale, right? Wrong. The Crazy Crea January Summer Sale is on at our showroom at Indina Road, Orme. And that's crazy with a K. Crea, go on, break some rules. Show Off TV, grazie al Berocca. Telespettaturi, kif nagħmel ta' kull ġimgħa dejjem nipprova nissuġġerilkom ktieb li jien b'mod personali jkun bidil li kemm xejn ħajti jew kellha jkun laqatni hekk b'xi mod partikolari. Din il-ġimgħa nixtieq nissuġġerilkom dan il-ktieb li jismu The Book of Joy, ktieb verament sabiħ li jinkludi diversi esperjenzi, kif ukoll diversi informazzjoni mgħoddija minn Dalai Lama, kif ukoll minn Desmond Tutu, kif ukoll jirrakkonta meeting li kellhom dawn iż-żewġ mexxejja ta' żewġ reliġjonijiet differenti. Dawn il-meeting li kellhom li kien meeting li ovvjament ħareġ ħafna u ħafna sustanza dwar kif il-bniedem l-am prinċipali tiegħu li jgħix huwa li dejjem ikun ferħan għax inti tagħmel x'tagħmel fil-ħajja hija l-am tiegħek huwa li inti tkun ferħon. Però huwa ktieb li vera nissuġġerilkom anke lilkom tkopu daqraw. Taqraw għax vera tajjeb. Andriana, yes. Tqis li żmien tal-università kien l-iktar żmien li qrajt kotba? Le, ma kienx l-iktar żmien li qrajt kotba, kien l-iktar żmien li studjajt. Jiena minn dawk li nistudja.
jien università sweet nitajab ħafna, għax ovvjament ħalt iktar fil-profond dak li studjajt, però tallimt ukoll u din għajda b'daħqa fuq wiċċi. Tallimt ukoll hemm kelma li ma nistax nuża fuq it-television. Indur. Taġevola u taġen is-sitwazzjoni. Indur u favorit. Le, titgħallem tikteb. Alright. Titgħallem. Titkellem. Titkellem. Titgħallem. Tuż argument. Tuż argument. Li jagħmel sens ma jkunx. U titi m'hemmx bżonn ti ħaġa hekk qed tgħidha hekk. Tibda bil-bew, tibda tispiċċa bit-tiet. Mhux vera. Iva, inha l-università titgħallem ħafna materjal utli u titgħallem ukoll ħafna materjal li hemm bżonnu biex timxi fil-ħajja. Fiex inti graduata, Adriana? Il-bioloġija fil-kimika. Biologija u kima. U kieku kellek tażel? Ek, linja ta' karriera oħra, xkont tażel minfloka? Le, jiena dejjem science. Qatt ma interessani xejn. Affarijiet tal-idej jekk karti. Le, jiena nħobb crafts u hekk inħobb ħafna. My mother artista, jiġifieri dejjem bl-arti d-dar, eċetera. Imma jiena dejjem science interessani biss. U pereżempju history, boring. Geography, boring. Xejn. Illum il-ġurnata, laxqa tiegħi nisma' fuq l-istorja. Nisma' fuq il-posti differenti, pereżempju jiena fil-ġeografi vera mbagħti. U jinteressa min jibda jgħidli għax hemmhekk ġara hekk u l-politika ta' hemmhekk. U ngħid ħassra ma naf xejn. Jrid ikun issa issa nitgħallem ħafna ta' fuq l-istorja. L-istorja tinteressani pereżempju. Immissa fil-Italjan dissa tinteressani ħafna l-history. Però aħna llum Andrea taf se nagħmlu sejrin. Sejrin nistħarġu naqra iktar dwar il-ħiliet tiegħek. Oh my goodness. Artistiċi bi swaba. Ara taġen. X'inhi dik? Ara taġen. Andriana? Et insaħnu ħajot iktar hekk. Inqala taġen. Inħobb ta' nħobb taġen. Issa tħalt fiha tajjeb mill-ewwel. M'għandek xi idea. Ara, Adriana, aħna ħanur stampi ta' monumenti u nkella strutturi magħrufa. U inti grazzi għal dawn il-materjali li għandna hawnhekk fi 30 sekonda. 30 sekonda? Mela, jekk ikun xi Eiffel Tower. Le, ma semmorru daqshekk il-bogħod, ma semmorru l-Eiffel Tower. Inti trid tikkrea dawn l-istrutturi. Tajjeb, mela, l-ewwel struttura ħad toħodna fl-Eġittu, strutturi enormi li nbnew ħafna u ħafna snin ilu. Inkredibbli kif il-bniedem ta' dak iż-żmien irnexxielu jibni dawn l-istrutturi ekba. Dawn huma il-piramidi ta' Giza. Insomma, hemm teoriji wkoll li dawn il-piramidi ma bnewx mill-bniedem. It-30 sekonda jitilqu issa. Araħ ġej. Wieħed waħda piramid. Hemmhekk kemm. Fidejku. Li tarid nagħmel. Aħna nħallu fidejku naraw naqra l-kapaċitajiet. Le, waħda, better one u tajba. Aħjar waħda. Ġiet tagħmilhom ir-regoli. Ġiet tagħmilhom ir-regoli. Imiss ma din naqbel magħha, aħjar waħda u tajba. Tajba sma minni. Eżatt, minni ħafna u ħżina. Issa tin il-ħinaw. It-30 sekonda nistgħu waqfuha l-istajni qabel. Isma' għamel naqal istampa warajja Manolita ħalli nikkonfront. Sabiħ ħaġiet. Erba' four sides ara. Ifimni. Senna piramid, three sides. Four sides. L-efer temmi għad Andriana, ġifiri. Per jina li kellitna mirra fik l-spirtu, eh? Ġifiri tajja bjew ħazin, inda tħossok li għamil kapu lavur. Mela, zgu, sabiħ. Eżatt. Temmen fi għanni fis Andriana. Andriana, sabiex ovvjament dak ikun jitqis bħala running game, pero issa morru għall-sfida vera. Ħanġu iktar lejn il-gżejjer Maltin. Monument li ġi kreat mill-Richard England madwar 15-il sena ilu. Monument li 15-il sena ilu kien għala ħafna u ħafna kontroversi. Mux soltu l-Maltin. Kuljum dak. U dan il-monument jara ħafna u ħafna mħabba. U egżos. Iva, ħafna. ħafna nisa jiġru. Il-ħin. Għadem għadem għadem. Il-ħin jitlaq. Issa. All you need. Ej, ej, għamal għadem jitlaq. Ta' għadem għadem bil-ċoħro, ja? Le, ħajn għara, n-nis jaqraw hekk. Għanħallu fidej aħna. Għanna raw naqra l-monument laf. Fej, ħanaslu. Ta' xinu, il-monument.
Dakke fidel il-baħar. Bit-telespettaturi għamiltulek. Pero ismani. Ma jodbox. Le, jina tinħalli fidejk għax inti hawnhekk. L-ispirtu ta' Andreana b'nammiraħi naġġifu. U Andreana hawnhekk hija l-artist. Andreana hawnhekk hija l-artist. L-ispirtu kollox. Il-ħin spiċċa. U le isma' tieni ċans, dan ħadd tinqas. Ma tista' tiegħ il-ħin. Isman, ħan isma'. Awin. Hawnhekk ma għandx ħadd ħin, issa nieħu naqra wara. Pero il-manolita tnara ċassata u tħares li jilla. ċan ejlek, importanti li l-tammira, t-nota. Illi Andreana nafxu ġinet tejt bieħ dal-interpretazzjoni tal-lav. Andreana, l-imħabba miex xaħġa, kif taqbad tejt, eżat, t-santejnd. Ibħala xajat bil-maħlu. Iktarek l-imħabba u naħseb Andreana. L-istruttura jina għarajek. Ek. Ġbrifloppi. Xumbat il-shadow fi x-xemx jieġi lavva. Isom naqqa parsa għajda għawek, kara tawni. Dik il-vi, oħt ħan saħħanda. Ġbrif jinti fl-opinjoni tijak, Manolita, din l-istruttura t-rifletti ktar l-imħabba? Eżat, dissa tajt, jiddi speċini sur England, pero il-. Tandrejan izbaħ. Tandrejan, mux ħanajdu izbaħ. Mux ħanajdu izbaħ festetika, pero pala il-sugu filosofiku taħħa. Ti rappresenta iktar dawk dik li tfisser l-imħabba. L-imħabba hija untamed u mhix xi ħaġa lixxa u perfetta. Andreana sabiex nagħlqu rridu nirrikrew l-ikbar u l-isbaħ struttura naturali li għandna fil-Gżejjer Maltin. Qiegħed nitkellem dwar it-tieqa ta' dwejra. Rridu l-baħar. U fil-fatt għalhekk aħna krejajna għandna l-baħar dawn. Ma titittini iktar minn 30 seconds ta'? Għandna 30 sekonda li sfortunatament m'għandniex iktar. Nistgħu intu għam għar 5 seconds. Jiddi speċina n-nutara tgħidilna li ma jistax għax il-ħin qiegħed kontrina u 30 sekonda jitilqu issa. Tlaqna. Irranġa. It-30 sekonda telqu issa, fidejk inti l-artist. Allura tista' tagħżel. Mhux ħadd aċċetta telfa donna Andreana. Saffar. No telfa, doesn't exist. Andreana, fidejk sabiex Oh, tanajdek, jina għin. Jina għalli fidejk, tibżax. Pero aħna tajnik kuluri differenti. Tara. Il-bicċit tal-taxxemx, fim? Fuq l-ilma. Il-bicċit tal-taxxemx fuq l-ilma. Il-riflessjoni. Tara. Ma l-ilma font, għal-font, għal-ilma. Jispiċċessa. Mux għazin. Fimni, ma vlem, tiprofa, ġifiri, u tista' tajt li għandek talent. Fil-iskultura, das kemm għandek fil-kant. Konta najdlek. Men inti mux għattajt li inti tajba ġviri, da? Signori, wasal il-ħin sabiex issa ninaqdu ma' r-riċerkatriġi tagħna minn mi għal-ħin ta' Fact Lab. Nilqakom lura għal edizzjoni oħra ta' Fact Lab, jina Mimi, and this week ħanerġa' waslilkom qatt ta' information interessanti. Din il-ġimgħa għandna random facts, ġifieri fatti varji, u ħafna minnhom forsi ma tantx tixtaqtu tkunu tafuhom. Nibdew bl-ewwel fatt. Inui tribe, tribu li tgħix fin-North America. Din ir-razza ta' nies huma mill-Kanada u l-Alaska u mhumiex imdorrin jgħixu f'kundizzjonijiet faċli. Naturalment, peress li jgħixu f'ħafna ksieħ u temperaturi li jilħqu taħt iż-żero, l-irjaħat fit-trabi tagħhom ma jonqos. Interessanti huwa kif l-ommijiet ta' dawn it-trabi inatfu l-imnieħer ta' dawn l-istess trabi tagħhom meta ikollhom rih. Dan jagħmluh billi litteralment jiġbdu l-ħmieġ tal-imnieħer tal-babies iva fil-fatt l-om propju twaħħal ħalqa ma' mnieħer il-baby u tiġbed. Naddu għal punt illi jmiss, the human head, ir-ras tal-bniedem. Fatt interessanti huwa illi il-moħħ jista' jiffunzjona biss meta għandu l-ossiġnu illi tippumpjaħ il-qalb mid-dem. Però mistoqsija interessanti hija. Jista' il-moħħ jiffunzjona jekk ir-ras tiġi dekapitata minn mal-ġisem? Iva fil-fatt, ir-risposta hija iva. Il-moħħ jista' jibqa' jaħdem għal 30 sekonda wara illi il-ras tal-bniedem tiġi maqtuha minn mal-bqija tal-ġisem.
dan ġi osservat fin 1905 meta kien hemm kriminal illi ingħata is-sentenza tal-mewt u nqatatlu rasu. L-għajnej deru jiffokaw u josservaw għal 30 sekonda. Ferm interessanti, però mhux interessanti daqs il-wurdin. Il-wurdin jista' jgħix bla ras għal 9 tiem. Water droplet hija pjanta valenuza illi għamilna riċerka fuqha. Din il-pjanta kemm il-darba kkawżat fatalitajiet umani, ġifieri kemm il-darba mietu nies biha. Fatt interessanti huwa illi din il-velenu ta' din il-pjanta jikkawża il-muskoli tal-wiċċ jinġibdu b'mod illi min ikollu l-isfortuna illi jmiss mal-velenu tagħha mhux tal imut, però imut qisu qed jitħaqbit bis-sima ma' wiċċu. Fatt ieħor il-ġobon Kazumartu. Kazumartu huwa tip ta' ġobon minn Sardinja, dan ġofi ikollu dut. And it's alive with maggots. Dan il-proċess ta' dut tista' tgħid illi jħammeġ li ċoja jiklu u jħammeġ ġofih huwa li jagħti t-toma u texture partikolari lil dan il-ġobon Kazumartu. Ġewwa Kentucky fil-Stati Uniti hemm familja illi għandha l-kulur tal-ġilda blu. Fl-1800s kien hemm xi nies illi marru jgħixu f'Kentucky f'parti imwerba li ġaraw peress illi ma tantx kien hemm nies jgħixu, il-gene pool ma tantx tħaltet u n-nies bdew jitwieldu bil-ġilda blu minħabba l-kondizzjoni meħtu. Moglobinemia. Benjamin Stacy kien l-aħħar descendent ta' din il-familja illi twielet bil-ġilda blu fin 1975. Carlos, kemm il-Facebook profile għandek għax inti tħobb naħseb? Tnejn. Żgur? Profile. Profile żgħar. Tnejn, tnejn. U bil-pages kollox. Not tal-ħanutu hekk ġifieri kollox. Tnejn, tlieta, erba, ħamsa. U inti tħossiba mi għandek il-ċaħad imqabbat? Erba minn ħamsa jien. U liħor jiena u għand il-ċaħad jiejni. Tiftakar meta bdejt l-ewwel Facebook account tiegħek? Iva, mela, niftakru. Niftakru? U l-profile pic tiftakru? Profile pic niftakru, jiena u ħabib tiegħi. Ġo Reading, id-dar tiegħu Reading. Ċert? Ċert 100%. Mela ħanuruk naqa' ritratta skont ir-riċerka tagħna fuq issu 2008 ir-ritratt tal-Facebook tiegħek. Alright, dak tattieni wieħed. Għandek raġun, għandek raġun, eħe vera. Ma'hux tal-ewwel fl-account liħor għandi ritratt ma' ħabib tiegħi ma' Jean Paul, qiegħed id-dar tiegħu Reading, kien juqgħod Reading, mort Reading Festival, niftakar u għandi ritratt miegħu ma' dak l-ewwel ritratt u għadu hemm. Għadu. Dak meta ħloq dak il-profile kien hemm u għadu. Tijak, Andriana. Kemm il-profile? Jena għandi t-nejn. Għax, wieħed l-ħames telef, allura zitt wieħed. Mbagħad għandi ieħor tal-production house tiegħi ta' Dragonfly, imma daka. Mela tlieta huwa, xi għandi tlieta jiġu. Weja, 2 plus 1. U li għandi. Naraw naqra l-ewwel ritratt tal-Facebook tiegħek. Kien kont żgħira ħasra nara xi ġmiel. Morna lura 10 snin dak huwa Ottubru. Ma bdi vera ma bdilx. U x'ma bdilx. Le bdilti imma xorta dik sabiħa. Li hu. Thank you, l-makeup li ranġani. Jiena ngħidlek li żgur tuża l-krim tal-bebbux. Le ma tarax. Mhux vera. Jien noqgħod attenta ħafna x'krim nuża, l-aqwa li ma jittestjawx fuq l-annimali. Andreana, meta jkollok burda ta' ħażina, hemm xi filmat li tarah kemm tara fuq YouTube. Oh, yes. Limu. Dawk li daħqu. Jiena fatiħu ħafna l-annimali u l-filmati tal-annimali noġbuna ħafna. U hemm filmat partikolari ta' dan il-xajdulu fenek. Joqgħod sejjer Ellen, Ellen. Ħalferi. Ellen, Ellen, Ellen. Isu bħall-lotra, le? Kemmu tajjeb. Tajjeb, dan. Ellen, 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 Alan! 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 Oh, so that's not Alan. Steve, not Steve. Steve! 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 Steve!
Malajr, malajr, għax ġarri. Għaddi kem soja tal-ġen, boyfriend tiegħi jismu Wellin. U meta konnet nixtru dar, kena negotiator jismu Steve. U darba ċemp l-Ellen l-Steve. U ma bedewx jisftem, u għax bada jaqta' telefon. Allura Ellen bada ser, hello, Steve. Steve, u jiena da fil-bathroom, Steve, nitħa unoċa, Ellen, għalli xettajt, għattu għax probably, innaħa l-ohra jimdak, sajr, Ellen, u hi ġennit, għajba wist. Għammar Show Off TV, jiringrazzja lil. Ice Watch. Eva Garden. The Goldwell Academy. Full shock. Energizer Lithium. Hyundai i20 Coupe hija karozza bl-aktar teknoloġija avvanzata. Dak il-pass oltre li taf toffri biss id-ditta Hyundai. Built-in touchscreen ta' 7 pulzieri, reverse camera u reversing sensors. Sistema Bluetooth li jistgħu jitqabdu magħha sa 5 devices f'daqqa u li tiġi kontrollata kompletament mill-steering. Biex żgur qatt ma ċċaqla idejk u l-attenzjoni tiegħek minn fuq it-triq. Hyundai i20 Coupe għandha Smart Keyless Entry, sistema intelligenti li meta ċ-ċavetta tkun fil-qrib, grazzi għal sempliċi buttuna, wieħed jista' jiftaħ il-bieba. Dan il-modell bħal-modelli kollha Hyundai jiġi b'5 snin garanzija, bl-ebda limitaġġ ta' mili. Hyundai i20 Coupe, il-veru tifsira ta' sewqa mbisti. We cater for all your household needs. At JB Stores. JB Stores, making life affordable. Tuffieħ Valvenosta. Tuffieħ tajjeb u sinċier. Spoil your loved ones this Valentine's with a voucher from Beauty Team. So many treatment vouchers available, from hot stone or aromatherapy massage, luxurious caviar facials, or slimming packages. Or get an open voucher for hair, nails, beauty, or clinic treatments. Visit beautyteamsalon.com or call 2142-3939. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Baroness. Keeping you healthy, Baroness. Let's Go Supermarket Gift Scheme. Outstanding gifts for that added value when shopping. Privé Hairdressing. Slima and Nashar. Show Off TV, grazie al Berocca. Zgur mux forsi kolla kem aħna nafu persuna partikolari li zomm il-karozza tagħha veru maħmuġa. Għalhekk qed inħeġġukom sabiex tagħmlu kuntatt magħna u tinnominaw il din il-persuna sabiex flimkien mat-tim tagħna ta' Armor All kif ukoll Mr. Shine Car Wash Cleaners, aħna immorru fuq il-post innatfulhom il-karozza u forsi ma tafx kif nimptu fihom il-ħeġġa sabiex jibdew jieħdu ħsieb il-karozza tagħhom aħjar. Ovvjament meta tagħmlu kuntatt magħna permezz ta' email jew Facebook imbagħtulna d-dettalji tagħkom għax aħna ovvjament irridu nikrew sorpriża grazzi għall-għajnuna tagħkom. Carlos, qabel ma nkomplu, għandi film mażera lik ta' xi ħadd li hu veru għal qalbek. Ħana naraw flimkien, imbagħad irrakkuntanna narek l-esperjenza tiegħek kif din persuna saret daqshekk għal qalbek, jekk x'memorji jġiblek. Ta' fa' sorment, ħana naraw flimkien.
kif najdu dik tal-aħmar, mhux dan. Fil-fatt dak kien Carlos li rajtu ħireġ mill-bit, mhux vera. Memorji Halloween u Halloween. X'memorji memorji għandna ta' Edwidge Fenech. Edwidge Fenech kif inni dana meta jiena kont żgħir meta nimur l-iskola, ovvjament qabel biex tara xi ħaġa. Biex ta' eżempju jenna fl-ewwel nies, aħna konna fissati fuq il-komiċi għaw Pierino. Italjani. U da meta il-humor tagħna ovvjament jiġbaħ Italjani konna żgħar l-iskola qed irrakkonta. U fil-films ta' Pierino hekk dejjem kienu kien hemm din il-famuża Edwidge Fenech jew tinħasel jew fix-xawer, tifhem. U qabel biex tara xi ħaġek ġib vuole, da mhux bħal l-internet, tista' taqbad u tara li trid. Allura konna niftehmu, eżempju l-istess. L-lum missina sawiet li xeba tajba, xeddik xef il-borom. Konna zar, daħna duddan naraw il-televizjon, mux ħirġin ta' mifemu, mistrimin, għorġu s-sibt, aħna jena u sħabi, nitħlu, naraw ta' Pierino, kif tiġi Edwidge Fenech, xa tassa mal-bib, u għahnu ġeja ta' nazatta. Memori, nostalġija. Jina konna zar, jisna xeja. Pero ironikament, un bat fl-istess żmien, kien jider riklam ta ovvjament ma sensem biddit ta' Sunblock u Iżgur, dak ir-riklam il-famuż. Meta dak iż-żmien konna naraw DJ television, konna naraw bim bum bam, waqt dawn ir-riklam, għaw il-kartoons u hekk. Kien jiġi dan riklam. Jiġi topless. U tara l-dil-vara li kienet fimni dotata din natura, tifhem. U tara tiela hemmhekk mhux hej, imma x'tara xi par. Mhux so. Waqt Pierino kienet xi ħaġa kbira. Naħseb wasal il-ħin, wieħed minn ħini favoriti tiegħi. Sezzjoni fejn nara l-intelliġiżmu ta' dawn iż-żewġ suġġetti tagħna llum. L-intelliġenza ta' nies. Kif tħossa inti? Għax jiena bnidem anke mill-ħarsa tiegħu fimt is ninduna nħossu. Allura ibdew tnejn xtaqt nagħmilhom test biex nara f'liema livell qegħdin. Mhux test ta' nagħmel. Għandi sezzjoni ġdida jisimha ħandawru r-rota. Għandawru rota jisimha. Xiġifieri li tnippreżenta ħandawru rota? Issa nispjegalek eħe. Xiex nagħmel lejt ħandawru? Ija issa nispjegalek, u rajdin ja rokna ġdida. U ħanti ħalli f'idej, issa nispjegalek. Lejt ħandawru rota? Eżatt, jgħid ħandawru rota u nispjegalek kollha. Ta' ġoħobna minnhom dawn l-affarijiet. Però sinjuri, wasal il-ħin sabiex indawru r-rota. Issa x'ħajt jiġi? Ija, tieni ġi issa nispjegalek. Allegria, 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 sinjuri nilqakom għal dan il-ħin fejn sejrin indawru ir-rota, tajb li ngħidulkom sinjuri li kull parti ta' din ir-rota fiha kulur, però stenna issa tħawwad. Il-blu jiġi l-aħmar huwa bliet kapitali, mbagħad hemm l-aħdar huma monumenti għal hemm x'Andrijana tipprova tisserre tara. L-isfar huma muniti kif ukoll il-blu huma nazzjonalitajiet. Għal kull parteċipant minn tagħna ħandawru r-rota. Jekk jiġi aħdar ma rispondix. Le, ma tistax. Ismani, għanna bżon bejnietkom li taqtaw tajjeb, ħana raw naqra minn ħajib dal-ewwel tajjeb. Kontra xurxin jew flimkien? Kontra xurxin minn iġib l-iktar risposti. Tajbi. Jinta ġifieri hemm medin. Tajb li ngħidulkom li għandkom. Jiena qed nimmoħ nifedwiċ Fenech. Kif trid? Le għandkom 30 sekonda u eżempju jekk bliet kapitali ħansemmulkom il-pajjiż u tridu tgħidulna l-belt kapitali. Jekk muniti ħansemmulkom il-pajjiż u mbagħad ħatgħidulna il-munita, nazzjonalitajiet, eċċetra. Minn ħajibda aqtaw naqra bejnietkom. Jibda Carlos ejja. Għal Carlos, it-tini Adriano, ħorġu numru. Disa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, disa, Carlos ħajibda. Indawru rota, Carlos. Plana, 1, 2, 3. Indawru rota. Blu. Blu. Seri nitkellmu dwar nazzjonalitajiet. Għandek 30 sekonda, ħansemmilek iċ-ċelebrità jew il-personaġġ u inti trid tgħidli minn fejn hu. Tajjeb, it-30 sekonda jitilqu issa. Nicole Kidman. Awstraljana. Tajjeb. Lionel Messi. Argentin. Rosa. Penelope Cruz. Spanjola. Selma Hayek. Messicana. Colin Farrell. Sorry? Colin Farrell. Inglis. Ħażin, Irlandiż.
Scarlett Johansson. Americana. Hazin, South Africa. Madre Teresa. Algeria. Le, Albania. Special hein. Ej, għandek l erba punti ġo. Erbaħtli? Erba. Go. Mux Hazin, isma. Ta' Madre Teresa li... Erba punti ġo. Adriana. Le, jina daw hi. Għattiħ, t-tfaħ. Inti, jina. Għandaw li jota. Għamra. Aħmar. Bliet kapitali. Bliet kapitali. Torta, t-lek ġografi minni xtajba. Ismani, ħares fajna ija. Ija. Emmen fi kien nifsek. Ejmi naqra għin. Uħajna xielek, il-ħin jitlaq issa. Go. Tlaqna. Bliet kapitali, Albanija. Ma għandix idea. Tirana. New Zealand. Na, I have no idea. Ma nafx. Belgium. Ma nafx. Belgium. Weja, Andriana. Ma nafx. Kapitali Ewropea, Brus, Brus. Brussellu. Tajab, Jordan. Amma Anna. Azerbaijan. Azerbaijan. Ma jgħid l-Italja l kruma da. Le, ma Brażilja. Andrejana. Jaxini nammetti li namma nifxejn ġidra fil-ġidra. Għadni kifat li l-kulħat Malta minn jaff Facebook għadha xħajaqlaw li. Brażilja, l-belt kapitali tal-Brażilja kien Brażilja, mort il-Brażilja. Mort, mort, mort. Sabiħ ħafna, ġvera. Iva saqsini xjenza. Kolla kodna fom da. Dawkum domandi. Isma, Carlos, wasal l-ħin sabiex ndawru r-rota tijak, jgħu sissa il-kulur. Isfari għonke l-kulur aħdar. Iġveri muniti u monumenti, tajjeb? U s-sanaraw. Tlaqna. Numru aħdar. Kulur aħdar u monumenti. Ma jġib li xna. Monumenti, tlaqna. Il-ħin jitlaq. Issa. Issa. Torri Eiffel. Franza. Issa. Colosseo. Is. Roma, Italia. Big Ben. Is. Londra, Inghilterra. Statua della Libertà. L'America. Taj Mahal. India. Torre da Pisa. Pisa. Puglia. Italia. Arc de Triomphe. Arc de Triomphe. Francia. Shut up. Little Mermaid. America. Disneyland. No, Danimarca. Sagrada Familia. Sagrada Familia, Barcellona, Spagna. ħanitla. Il-ħin. Ħanitla. Spiċċa. Issa. Min Italja, Alġerija u Azerbajġan? Azerbajġan sar Eurovision. Il-Baku. Ma nifimx, ħalli biex jenirbaħ. Taqtax qalbek, taqtax qalbek. Ħanitla ħar jen. Andriana, fadlinna ċans, ħanirġan dawar il-rota jen. Ma nifimx, ma xorti forsi taqflek fuq kolori jħoru. Ma nifimx, ma naqra. Il-rota d-dur. U Adriana waqaf li tkif kuplur. Muniti! Muniti! Tara! Isa, ħana raw, ħana għaw għadċaj. Tajjeb, il-ħin jitlaq issa. Isa, $1, $1. Ġappun. Il-jen. What? Ingilterra. Sterling, qalbi għandi minn. Proset. Izrael. 20 sterling. Izrael. Shekel. Shekel. Tajlandia. Bat! Tajjeb! Tara vini! Emirati Arabi! M'għandix idea! Dirham! Svizzera! Euro! Frank Svizzero! Norvegia! Svizzera, zgu! Norvegia! Naf! Krum! Korona! Krum! Viċin, kron Norveġis! Jasra, u kikwet! Oh, jina! Kikwet tinna pass, konna ħnajdu lak l-Italia, kon tafa! Italia, euro! Eżat, missa dal-ħin! Imma ħijin fil-ġografi u fil-dawla. Imma dik hija mhijiex problema tagħna. Le, mhijiex, għandek raġun. Isma, Carlos. Mista studjajt. Allura jiena xerbaħ. Qed jgħidulna fadlilna ftit ħin. Biex nitkessħu naħra biex nitkessħu naqra ndawru r-rota forsi teqfilna fuq il-bliet kapitali u narawhom kemm nafu. Komplija komplija jgħidha bluja. Waqfet fuq l-aħmar għalajna. Waqfet fuq l-aħmar, eżatt. Ejja, biex iktar waqani għaċċajda. Le, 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 biex aħna biex għadnejdu hekk, aħna biex għadnejdu hekk. Il-ħin jitlaq. Tażilx itqal. Issa. Libja. Libja. Tripoli. Nafa. Repubblika Dominikana tal-Kongo. Demokratika. Demokratika, sorry. M'għandix idea. Brazzaville. Greċja. Ateni. Argentina. Argentina. Buenos Aires. Proset. Zambia. Zambia. Insejt. Insejt. Afganistan. Għati pass, Firgas. Lusaka. Afganistan. Afganistan. Kabul. Proset. Malta. Il-Belt.
Taqsem bżon najda. Xtaqsem? Proset, ħafna proset, Adriana. Proset tal-effett, proset tal-effett. Għanna nħeddu gost naraw il-folja ta' dak li kun, tajjeb. Sfortunata għet wasal l-ħin sabiex neqfu għal-għu. Kont ta' Zambja għodna, biex meta kont żgħar, kont tlab tluba futbol kontra Zambja. Mela, kont nabba nazzjonali. Zambja għedna l-Lusaka, xedna. Lusaka. Għamara waqfa zejra ta' reklam minkun waqom minna un nuftit iħor, pa' Proset, Adriana. Show Off TV, jirringrazzja lil JB Stores, making life affordable. Ericsson Laboratoire. XFM 100.2. Head Extensions by Maris. Gaetano Couture. Dinot. Chicken roast with baby carrots, sweet peas, and caramelized onions. A luscious treat everyone can enjoy. I shop at Lusco Supermarket Zaytoon. Here I am, working my canister off to clean and shine and give proven protection against fading and aging caused by UV rays. He won't use those copycat wipes. Armor All Original Protectant. Don't be dull. Aħna dawk li nħaddnu in-natura. U t-tjubija tiġi l-ewwel u qabel kollox. Aħna twajba u sinċera. Ħadtu feħtara. Lilna tarafna minnanna kola. Tuffieh Valvenosta. Tuffieh tajjeb u sinċer. Spoil your loved ones this Valentine's with a voucher from Beauty Team. So many treatment vouchers available, from hot stone or aromatherapy massage, luxurious caviar facials, or slimming packages. Or get an open voucher for hair, nails, beauty, or clinic treatments. Visit beautyteamsalon.com or call 2142-3939. Chelsea's exclusive wear, Main Street Maleha and Pitcairn Road, Attard. Lejl twil. Le, ġurnata twila. Normalment nipprova l-laħaq ma' ħafna impegni differenti. L-uffiċċju laqgħat u kultant anke x'intervista. Wara, ġiri għall-ġim, żewġ qadijiet ta' malajr u fil-għaxija ikla mal-familja. Barocca supports energy release and mental performance. Tfittex karriera fil-hairdressing? Goldwell hija ditta magħrufa internazzjonalment għal prodotti professjonali tax-xar u edukazzjonali. Il-Goldwell Academy toffri beginners u advanced courses, barbering courses, kif ukoll advanced coloring u cutting courses. The Goldwell Academy 7900-0002. The Goldwell Academy fejn tibni l-karriera tiegħek. Talbot & Bonds at Skyparks Business Centre, Malta International Airport. Show Off TV, grazie al Barocca. Mela Adriana, jina wara din li rajna issa nista ngħid li minn hawn ġew inti l-inqas waħda intelliġuża. Fil-ġeografija u fil-history. Ma li għana d-dejdu ġenerali, ġibti n-asponti għallura, jinti n-asponti intelliġuża. Issa, jiena kont rajt studio kolli, minn mhuwiex intelliġuża, ma jafx ixebbaħ laqas. Kif inidi? Minn mhuwiex intelliġuża bħal Andriana hawnhekk, ma jafx ixebbaħ laqas. Jiġifieri ma jkunx jaffjar eżempju tarbija. Ma jkunx jaf ixebbaħ. Di waħda minn tiegħek jiġifieri, waħda minn teoriji. Baħda minti magħrufa teoriji tajbija. Imma taf ix-xebba Andriana inti. Dependi ju. U inti trajni ju, provani ju, x'issena. Carlos, taf ix-xebba? Ġili nxebbaħ jgħidu ma ngħidulhom kemm jixbħek dajdu li fimni dakka iktar l-om mu jixbħen kella jkien hemm lar daw twins kemm huma laqas biss huma ħwaħida. Tkun biex tgħid xi ħaġa. Tkun biex tgħid xi ħaġa, jew għax vera tagħhom ix-xebba. Le vera. Aħna likom għandna sfida żgħira dwar ix-xebb. Minn hawn u ftit ieħor aħna nibdew naraw ritratti differenti ta' personalitajiet magħti.
ritratti ta' personalitajiet Maltin li ovvjament għadhom tfal u intom tridu tgħidu nara minnhuma. L-ewwel personalità. Imma għandek multiple choice. Min taħsbu li din il-personalità għandi lajnuna likom. Tajjeb, din il-personalità hija preżentatriċi, oħta preżentatriċi u attriċi. Min taħsbu li? Wejja. Jo, Claire jew Pauline. Claire. Pauline. Carlos jieħu l-punt għax dik hija Pauline. Marri! Pauline ħaġġu qed tkompli twaqqa' l-intelliġiżmu tiegħek. Vera. Ismani, bil-Malti jgħidu t-tiġrija sal-barkun. Jiġifieri għandna erba' u għadna rajna waħda biss. It-tieni ċelebrità, min taħsbu li hu dan iċ-ċelebrità? Ċelebrità lokali li għalaq snin u fi 17 ta' frar, dejjem narawh bl-ingravata. Kanta jipprezenta xi jagħmel. U l-professjoni tiegħu hija ta' ġurnalist. Ħanajt lek minu! Kid Demikoli. Kid Demikoli! Kid Demikoli! Kid Demikoli u t-tieni punt imur għal Carlos. It-tielet personalità dik li qegħdin narawha fiċ-ċirku hemmhekk. Min taħsbu li din il-kantanta? Kantanta Slimiża. Ira Losko. Tajjeb, Ira Losko. Tajjeb, Carlos. Ira Losko. Għas idea. Ħakni si jħu. Ċirs, mela, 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 proset. Aw, Can you imagine min jaffa jajdu fuq Facebook, għada? Ċirs. Jistan jajdu l-lum. Memx għadna jistan nofsada. By the way. Ittil il-raba u l-aħħar personalità. Andriana, din inti għandek taqtan. Ma din, zina, ma din tifuq wiċċ. Di oħti. Mini. Dik Mel. Proset dik hija mela fika. Biex ngħinuk naqra skont mela fussejjel. Kellak kum mel. Ħanajlek għajnejha hekk tagħha hu. Vera, issa. U ħanajlek għal xi xwaqaf. Għax għandik mel imma din m'għandix mel. Naħseb dak il-karnaval. Dik mel tiegħi. Bejnietna. Di l-aħħar waħda. Apposta minnija. Issa bidlu. Issa bidlu. Melenina, kemmeħ. Kikku maqtaj ġdi. Andriana, Carlos, grazie ħafna tal-kontu maħna lejra, ferna prezza. Il-ħin sibtu sabiex tiġu tarawna. Għallu kanta mal-ben, daj. Mux għal xaħġa. Nispera jien li jibqa li xaħġa għor nitlaq minnaw. Għax vera. Il-bibtana miftuħ, kull nar tatlita tistaw tiġu meta tridu. Erġaw għajju ġibu regali maħkom, vera ħadna. Ġibu panċiru għal ġibu Vera ħadna gost, bijom per wessa wasal il-ħin li natukom ftit regali aħna lik, Andriana, grazie għal-Beauty Team. Għanna Cleopatra Treatment, ħatmurant il-Beauty Team, ħajamlu lek milkshake hair treatment, milk facial, manicure, ħatuħroċ minn emmek, wara nofsanar tajba vera mistriħa, rilassata u kif jgħidu bl-Inglis, pampered. Għalik, Carlos, sabiex tuħossib il-kura tal-karozza tijak, għanna prodotti Armorol, sabiex ovvjament il-karozza meta titħol fija dejjem tkun kif jgħidu bl-Inglis, spick and span u ma tirriskjax li tispiċċa mater dej minħabba. Xi batteri li tkun ġbart mill-karozza ta' Carlos. Għandi bżonnhom, thank you. Grazzi għal Armorol. Ħati uħossi per karozza tijak aħjar. Kif ukoll grazzi għal Berokka, għalikom għandna skorta ta' vitamini Berokka sabiex ovvjament dejjem taffrontaw il-ġurnata tagħkom bl-aktar mod enerġetiku kemm fiżikament kif ukoll mentalment. Kif ukoll grazzi għal Lasco Supermarket għalikom għandna voucher sabiex tmorru għand Lasco Supermarket u ta' tibdew ix-xirja forsi tax-xahar li ġej tax-xahar ta' frar minn għand Lasco Supermarket. Kif ukoll grazzi għal Guess Jeans daw il-basktijiet dejjem ikolli diffikultà kif naqbadhom. Grazzi għal Guess Jeans għalikom għandna rigal veru sabiħ u fl-aħħar iżda mhux linqas għal Carlos Priveman qegħdin joffru lek barbering services sabiex tmur għandhom. Grazzi ħafna qed li kontu magħna. Thank you ħafna. Grazzi ħafna, thank you tal-istedina. Kollha ma nintaqgħu. Tamin qalbi. Manolita, jien nixtieq lek il-lejla tajjeb, tixtieq tgħidilhom xi ħaġa lit-telespettaturi tal-aħħar. Iva, grazzi tal-li kontu magħna per segwejtuna nerġgħu narawkom il-ġimgħa d-dieħla lejla tajjeb. Ekku aħna jgħidulkom il-lejla tajjeb, narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Moħkom hemm u tinsew x'għada jibda x-xahar ta' frar. Ciao. Show Off TV miġib lilkom mod esklusiv grazzi għal Berokka flimkien ma' Hyundai. New thinking, new possibilities. Lasco Supermarket.